It-torri ta' San Tomas inbena fl-1614 bħala torri tal-assa fortifikat wieħed minn sitta tal-Gran Mastru Winjakur mibnija mill-Kavallieri ta' San Ġwan. Il-funzjoni prinċipali tiegħu kienet li jassess kontra l-invażjonijiet tal-għadu, il-furbani. U fil-fatt minħabba propju dan, aħna għażilna li dan il-post jintuża jew kellha jinbidel f'mużew dwar l-istorja twila u rikka tal-furbani. Il-furbani kienu ħallelin tal-baħar, ħafna minnhom jiġu minna ta' fuq tal-Afrika u dawna kienu fis-sajf partikolarment kienu jaħtu għaxtut tagħna, mhux għaxtut tagħna biss, kienu jaħtu għaxtut tal-partijiet Kristjani tal-Ewropa. L-Awtorità Maltija t-Turiżmu għadha kemm l-estate proġett ta' 3,390,000 euro, kofinanzjati mill-Unjoni Ewropea, b'kollaborazzjoni mal-Fondazzjoni Wirtartna Restawr ta' dan it-torri f'Marsa Scala. Issa din il-fortifikazzjoni hija mużew mammar bl-aħħar teknoloġija biex jitfa' dawl fuq l-istorja tal-piraterija u l-korso f'Malta. Proġett komplikat, proġett kbir, torri mdaqqas li kbar wieħed tat-tip tiegħu fil-Gżejjer Maltin, li llum jista' jitgawda mill-lokal għaliex huwa propju patrimonju lokali, però jista' jitgawda wkoll mit-turisti. Il-Mużew tal-Korso u l-Piraterija fih dan it-torri huwa l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu f'Malta, iddedikat għall-istorja komplessa tal-Mediterran dwar il-kursara u l-pirati. Ir-restawr ġie inawgurat mid-Deputat Prim Ministru u Ministru tal-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Borg u l-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinġo-Azzopardi. Id-Deputat Prim Ministru Borg qal li trasformazzjoni tat-torri ta' San Tomas f'attrazzjoni kulturali tal-ogħla kwalità tiżgura l-ħarsien ta' dan il-monument nazzjonali fil-waqt li tkompli saħħaħ ir-rwol ta' Marsa Scala bħala ċentru ta' turiżmu kulturali li iktar ma jmur iktar qed jikber. Il-Ministru Stefan Zrinġo-Azzopardi sejjaħ il-proġett eżempju ta' kif il-fondi Ewropej qed jiġu użati b'mod strateġiku biex jikkontribwixxu għat-tisħiħ tal-identità kulturali u l-iżvilupp reġjonali. It-torri, issa mużew, jiġbor sekli ta' avventura, b'rakkonti ta' kursara kuraġġużi, pirati li nislu l-biża' u battalji navali drammatiċi, fosthom meta l-Maltin iġġieldu ħadu lura f'idejhom dan l-istess torri waqt l-imblokk tal-Franċiżi fl-1798.